نعيش وحدي. jien nejx waħdi mulej, nitolbok titlaqnix, kun dejjem ħdejja fil-bżonnijiet ta' kuljum, igwidani biex inġorr il-pis tal-ħajja, għatini s-saħħa għax din għandi bżonna biex inkompli bix-xogħol tiegħi ta' kuljum. Ejn inżomm ħsibijieti u xewqati indaf u puri. Ħallini nuża l-ħniena mal-ġirien kollha, skansani mill-ilsna ħżiena, minn ħallelin u minn nies qarrieqa. Jekk nintefa' f'sodda minħabba l-mart, isma' talbi, u għejd li kif insolvi l-problema, ftakar li jien waħdi. Meta nkun imdejqa, fakkarni nerfa' moħħi lejk, biex qalbi u moħħi jisibu s-serħan fit-talb. Mulej, Alla volja nejx waħdi, ma nibżax, għax il-preżenza tiegħek inħossa ħdejja il-ħin kollu.